Investigat kas serju ta' aggressjoni li seħħ fil-Belt Valletta fuq uffiċjal tal-Pulizija u uffiċjal tal-Leża. Net News jista' jikkonferma li l-każ seħħ it-tnejn fi triq Lifran għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija, meta f'dak il-ħin kien hemm persuna fis-sakra li beda jagħti fastidju lil saċerdot. Ir-raġel ġie identifikat bħala Daniel Ablett, kunsillier tal-Partit Laburista f'Ħal Qormi. Malli l-uffiċjal tal-Leża qallu li kienu se jinġibu l-Pulizija, Ablett beda juża kliem dispreġjattiv fil-konfront tal-uffiċjal tal-Leża, tant li f'xi ħin anke imbuttaħ. Is-sitwazzjoni tant eskalat li r-raġel taħdaqqiet anke f'rasu. Kollox jindika li Daniel Ablett irreżista l-arrest min-naħa tal-Pulizija, dan fil-waqt li l-uffiċjal tal-Leża mar il-Poliklinika tal-Furjana fejn ingħata l-assistenza medika meħtieġa. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin u jirriżulta li hemm ukoll filmati mill-bodycam tal-uffiċjal tal-Leża li jista' jintuża bħala prova biex il-Pulizija stabbilixxu d-dinamika tal-aggressjoni u l-istati li kien fih ir-raġel li ħebb għall-uffiċjal. Daniel Ablett ressa l-qorti tlieta filgħodu akkużat b'din l-aggressjoni u l-Partit Laburista minħat qal li hu ġie sospiż mill-Kunsill Lokali u kull kariga li kellu. Ablett ingħata l-libertà proviżorja mill-qorti. Il-Kunsillier Laburista wieġeb ħati għal kull akkuża li resqu l-Pulizija li għeddet insult uffiċjali pubbliċi ikkaġuna ġrieħ ħfief lill-uffiċjal tal-Leża, għeddet uffiċjal tal-Pulizija, naqas mill-jobdi ordnijiet leġittimi tal-Pulizija, għeddet saċerdot, kisel il-paċi pubblika, beżaq jew tefa' sustanza f'post pubbliku u kien fis-sakra f'post miftuħ għal pubbliku. Ablett qed jikkontesta li uża vjolenza jew irreżista lill-uffiċjal pubbliku tal-Leża waqt li dan kien qed jaqdi dmirijietu skont il-liġi. Fil-qorti iżda ħareġ illi malli Ablett ġie infurmati li kien qed jiġi arrestat u jingħata id-drittijiet tiegħu u allegatament għeddet wieħed mill-uffiċjali tal-Pulizija billi qallu illi kien se joqtlu.